Bilan s siewiqa tal-muturi kun u għaktar siguri fit-toru, il-proġett Ride and Safe li sarfih dan l-Università ta' Malta u għammirat li għamil s siewiqa tal-muturi għaktar komdu. Dan il-proġett li għetisir b'kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta, kumpanija privata u fondi mill-kunsill kunsilla xjenza u t u għad-dizinjat biex joffri simulazzjoni fit-triq il-kosta e kif dinija triq frekwentata mis-siewiqa tal-muturi. Il-professur u inġinier Filip Farrugia spiega kif dan il-proġett apparti li għandu l-potenzjal biex jagħmel it toru aktar siguri, jistaw kolliġi jiġi kummerċjalizzat u anke esportat barra minn pajjiżna. Aħna u li dan il simulator f f'motorcycle showrooms biex meta sewwieq imur jixtri motorcycle miflok jaqbadu jagħżel motorcycle. Ikkun jista' l-ewwel jagħmel testijiet. Jara l-esperienza tiegħu tas-sewqan kif tkun ovvjament mod virtuali u skont l-aġġustament li jkun sar fuq dak il-motorcycle jig ikkun jistaj deċiżjoni deċizjoni li l-imliktar motor sa' taliħ Intant liħ. Intantu fl-Universita, il-Ministru għal-Riċerka u Innovazzjoni u Mbonniġi s li dan il-proġett għaxempju ta' talent malti u blod daw l-fondi neċessari, dan it talent jista' jilak il-potenzjal kollu tijaw. Jina nemmen il meta taqqat fl imkin il-talent straordinarju tal-Maltin, l-opportunitajiet ta' finanzjament bil-Riċerka, kifu kol il-sapport l industrija Privata, jinkunun un-amlu ħafna għaffarijiet tajbin, ħafna fl